Mill-4 l-ewwel ta' April se jorħsu l-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass tal-LPG, dan ikkonfermah il-Ministeru għall-Enerġija u l-Ilma. Issa ċilindru ta' 12 kilo se jorħos b'euro biex jiġi jiswa 15 euro minflok 16 euro. Ċilindru tal-gass tal-25 kilo se jara roħs ta' 2 euro u 5 ċentesmi biex issa se jiġi jiswa 31 euro u 25 ċentesmu minflok 33 euro u 30 ċentesmu. Dan ir-roħs se isir fi żmien fejn bosta ħaddiema qed jirċievu għajnuna mill-Gvern biex iħarsu l-impjieg tagħhom fid-dawl tal-imxija tal-coronavirus. Fi-stqarrija l-Ministeru għall-Enerġija u l-Ilma qal li dan qed isir għaliex il-Gvern minn dejjem ħadem bil-għaqal u kellu pjan ċar f'dan is-settur. U issa se jkunu qed igawdu minnu l-familji Maltin u Għawċin u n-negozji li joperaw f'diversi setturi. Tem jgħid ukoll li l-Gvern se jibqa' kommess li jgħin b'kull mod lill-familji Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.